Il-kumpanija Magro Brothers li tispeċjalizza fi prodotti tal-ikel mis-settur agrikolu ħabbret investiment ta' €1,500,000 biex tissaħħaħ il-produzzjoni tal-prodotti lokali. L-investimenti se jippermettu wkoll biex il-kumpanija toħloq aktar impjiegi f'Għawdex. Magro Brothers Limited diġà timpjega aktar minn 150 persuna b'mod dirett u 180 persuna oħra b'mod addizzjonali. L-investiment il-ġdid se jinvolvi fost l-oħrajn makkinarju ġdid, it-taħriġ għal ħaddiema u proċessi ġodda għad kabbir tat-tadam lokali u r-riċerka dwar prodotti tal-ħalib. Fuq kollox, dan l-investiment se jara il l-kumpanija tkun tista' tesporta il-prodotti lokali tagħha lejn aktar pajjiżi barra mill-Ewropa. Sissa l-kumpanija kienet qed tispeċjalizza fis-suq Ingliż u dak Irlandiż, iżda fl-aħħar tal-2020 40% tal-produzzjoni ġiet esportata f'20 pajjiż f'4 kontinenti differenti fosthom l-Asja u l-Awstralja. Il-kap eżekuttiv tal-kumpanija Christian Magro qal illi l-investiment kien possibbli permezz ta' skemi u għajnuniet mill-gvern. Primarjament nesportaw table sauces, però anke wkoll għal suġġerimenti u għajnuniet li ġew min-naħa ta' Trade Malta ħarisna biex niddiversifikaw ukoll fil-portfolio li nesportaw fih. Infatti fis-swieq barra mill-Ewropa bdejna wkoll nesportaw il-baked beans apparti table sauces. U hemmhekk fejn iva naraw futur għal iktar pajjiżi. Il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembris qal li permezz ta' investimenti u ħidma ta' dan it-tip l-ekonomija Maltija tibqa' b'saħħitha minkejja l-isfidi ekonomiċi li ġabet magħha il-pandemija. Fosthom fis-swieq barranin kif ħabbarna hawnhekk l-investiment ta' Magro Brothers, speċjalment fejn jidħol l-esportazzjoni u grazzi għall-għajnuna lura hemmhekk ta' Trade Malta, ħalli naraw l-ekonomija tagħna tibqa' waħda diversifikata iżda waħda b'saħħitha u reżiljenti. Il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleris qal kif permezz ta' xogħlijiet ġodda illi nħolqu 90% ta' dawk li tilfu xogħolhom waqt il-pandemija reġgħu qed jaħdmu. Tieħu gost tara investimenti min-naħa tan-negozji tagħna li jibqgħu jemmnu fl-ekonomija lokali, jibqgħu jemmnu fil-prodott tagħhom u jibqgħu jinvestu aktar sabiex ikomplu fl-aħħar mill-aħħar itejbu l-istess prodott li joffru u jimpjegaw joħolqu ferm aktar xogħol.